Wara nhar il-ġimgħa nfetħu 69 ċentru għal ħarsien tat-tfal, illum infetħu 37 ċentru ieħor sabiex it-total ta' ċentri miftuħa għal pubbliku tela għal 106. In-numru ta' tfal qed jattendu dawn iċ-ċentri żdied mal-ftuħ ta' 37 ċentru ieħor, hekk kif meta mqabbel mal-ġimgħa preċedenti kien hemm żieda fl-attendenza ta' kważi 1000 tifel u tifla, żieda ta' iktar mid-doppju. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici waqt żjara fiċ-ċentru għal ħarsien tat-tfal Manuċċa fiż-Żejtun. Illum ġejt inżur iċ-Child Care Center li jmexxi l-Kunsill Lokali taż-Żejtun magħruf bħala Manuċċa fejn sajt nara l-proċeduri tajbin ħafna li qed jiġu segwiti biex inżommu s-sigurtà tat-tfal. Aħna bħala gvern impenjati li nkomplu ngħinu li Child Care Centers f'pajjiżna sabiex ikomplu jaqdu din il-funzjoni importanti li huma jaqdu. F'dan iċ-ċentru kienu evidenti l-prekawzjonijiet li ttieħdu skont il-linji gwida li nħarġu mill-Awtorità tas-Saħħa wara konsultazzjoni mal-stakeholders ewlenin. Waqt iż-żjara tiegħu il-Ministru Bonnici rringrazzja l-ħaddiema kollha fiċ-ċentri tal-kura tat-tfal u sqar kif dawn iċ-ċentri huma ċevetta importanti għal diversi ġenituri li jkunu jridu jkomplu jaħdmu filwaqt li ħeġġeġ l-iktar ġenituri sabiex jagħmlu użu minn dawn is-servizzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.